Fit-tmiem din il-ġimgħa madwar 97,000 familji bit-tfal koppji u persuni weħedhom se jitħallsu l-ewwel minn żewġ pagamenti tal-benefiċċju addizzjonali għall-għolli tal-ħajja s-sena d-dieħla imħallas mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. B'dan il-ħlas se jammonta għal 26.5 miljun euro u jkopri l-ewwel nofs tal-2026 bħala miżura tal-baġġit tas-sena d-dieħla. It-tieni pagament se jsir f'Ġunju li ġej u b'xi benefiċjarji ġodda li jiżdiedu. Il-ħlasijiet totali mistennija jilħqu aktar minn 54 miljun euro fuq sena sħiħa. Il-benefiċċju li jitħallas lil dawk il-familji u persuni weħedhom li dħul net tagħhom ma jaqbiss id-dħul medjan nazzjonali ekwavalizzat li skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal familja persuna waħda ilaħħaq 20,430 euro. Il-limiti ta' dħul varja skont id-daqs tal-familja fejn għall-koppja bla dipendenti dan huwa ta' 30,465 euro, filwaqt li għall-familji bit-tfal dan ma jridx jaqbeż il-50,000 euro. Il-pagamenti annwali jvarjaw bejn 200 u 1,500 euro. Ir-rati li jitħallsu jitqisu skont id-dħul net tal-familja kif ukoll skont l-att ta' persuni fil-familja. Madwar 45% tal-benefiċjarji huma persuna singoli, filwaqt li l-oħrajn huma koppji jew familji bit-tfal. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan il-benefiċċju qed jinkemm lil minnu f'riskju ta' faqar kif ukoll dawk tal-faxxa medja. Qal li minn mindu bdew dawn il-benefiċċji fl-2022 il-ħlasijiet totali laħqu l-128 miljun euro.